Meta ura l-fitra tkun għallu ħabib, nubitek maħfura.
Imma Ġesu għal sirietom għallhom għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom. X'inhu hemm ftehfnejx? Nubietek mafura? Jew tgħid qumu imxu. Mela biex tkunu tafu li min il-bniedem għandu seta' jaffer il-nubiet fuq l-art għal il-rifugġ. Qiegħed ngħidlek aqbad fliexek u mbur lejn darek. Dak minnu fih għam qudiemhom qabad il-fliexek fuq imxu u telab lejn id-dar faħar l-alba. U l-kol baqgħu mistaġba bdew faħar l-alba, tlhom il-bisa, bdew jgħidu rajna twejjeġ tal-aġel. Kelma ta' Ġesu biex jiferjaqna
jara wkoll il-fidi tal-ħbieb tagħna. Jara l-fidi tal-ħbieb tagħna, mod speċjali tal-familjari wkoll, tal-missirijiet, l-ommijiet, tal-nannijiet, tal-mużlannijiet, u jfejja anke bil-fidi tal-nannijiet u tal-mużlannijiet. Bil-fidi tal-ħbieb tagħna il-mulej jfejja għalma jagħmel lejn is-sagrament tal-Ram bil-fidi tal-Knisja. Infatti, f'kull qudiesa li Ġesu wara l-konsagrazzjoni ngħidu la tħares lejn ġubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għakja ħara kien għażiża il-fidi tal-komunità, il-fidi tal-Knisja. Aħna u niftejja għal-ħardi u nitolbu niftejja bil-ruttan. Kelma waħda biss u ruħi u niftejja. Għax kull qudiesa li l-mulej nitolbuh il-fejqan tal-ruħ. Mulej ma nisbobniex bil-titqor għal t-saħabtijiet. Iżdej bis-kelma u ruħi kun il-fejq. U għat li nitolbu hekk qed ngħidu ħares lejn ġubietna. Kultant iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed noqogħdu jgħidu fuq id-ġubiet il-ħmerijiet tal-antik. Biex hekk jiġrilna u ngħidu dik ħafilini dik il-plaspura u dik l-rejta tajjeb illum il-molesi titolbu il-fejqan tal-ruħ, tal-memorja, il-fejqan tal-passat, il-poġġu kollox f'idejk, f'riġlejk għal ma dawk il-ħbieb li l-ħabib tagħhom miflux li magħtu u riġlej Ġesu. U Ġesu fejqu għax fih kien hemm il-qawwa ta' Alla li xtejja. U għalhekk mulej ejja ħassalmana, ejja ħatfejjaqna. U Ġesu ħaffirlu ġubiet ta' ħbibba fejqan spiritwali għal ġubietek maħfud. Il-kapijiet għal dan tjida għalla biss jista' jaħfer il-ġubiet. Għalla biss jista' jidħol fil-passat tiegħi u jfejjaqni. Veru, għalla biss kellhom raġun. Li tfixklu u għaliraw Mastru Raxxa minn Nazaret u minħabba l-umanità tiegħu għax huwa li tal-lama u l-bniedem tfixklu. Ma setgħux jifhmu kif dan il-bniedem dan il-Mastru Raxxa minn Nazaret, Ġesu ta' Nazaret, hemm il-qawwa ta' Alla biex tfejjem. U tfixklu skandalizzaw ruħu. U allura Ġesu mbagħad jagħti sinjal li ma jistgħux jibgħuh. U dan jiġri wkoll nagħmlu nistat-dinjat. U jgħidu dan mhux diskors vojt. Alla kultant jibberek fejqan li aħna ma nistgħux jibgħuh biex jikkonferma qawwa il-qawwa li tfejjaq l-iswied li tfejjaq. U wara kollox, aħna li ngħaddu il-fejqan li jagħtina l-mulek ma nħossux il-paċi u l-fer wara li nkunu għamilna ħrana tajba. Paċi li ma joqgħodulek ħadd. Paċi li ma tistax tixorbu jew tieklu jew taraw għax l-ebda xorb li tixrob ma jġibek il-paċi
xi digestjoni. Imma l-ħafna tagħna tatina paċi li ma joħodilna ħadd. Wara din il-xalfejn ikun hemm mirakli fiżiċi għal ma jsiru l-ultimi kollu, aħna stess nafu l-effett ta' meta kulej fejn ir-ruħna ikunu iżjed kalli, ikunu fil-paċi, naħfru iżjed faċilment, is-sabortu l-batija iżjed faċilment. Mulej ejja ħassalvat x'inti il-prinċep tal-paċi. U dan kan kollu tal-affett għandu wieħed waħda. Barra ejja mulej ejja ħassejn. Il-riżultat tagħna u minn mulej u nitolbu jagħtina dak kollu li għandna bżonn ir-ruħ u fil-ġism. Tieqaf mulej mal-Knisja tiegħek u jeħlisha minn kull fixkil biex twassal dejjem b'xara tajba tas-salvazzjoni lil-bnedmin kollha ġodda. Smana
sessuali esistenti all'età, ma scelti spesso per tutto. Alle palazzo a flori, ma dominazioni, ma tra le porte delle esercitazioni, e che non è tutta la gloria di la buona. Ecco qua la
Bi Kristu ma' Kristu bi Kristu. Ingħatalina Alla missier tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal-dejjem tal-dejjem. Ejjew nitolbu tfallilna f'inna nagħmlu l-ventana għas-salvazzjoni tagħna. Issir bejn Kristu
għamil il-misteri għal-jom barna